Inkontru l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. L-MKAS jiċċelebra festa ta' arti u kultura fil-Festival Campus Sajf b'tiswieqa ta' mużika, teatru u anke film u animazzjoni. Il-Festival Mediterranju tal-Letteratura ta' Malta jirritorna għat-19 l-edizzjoni tiegħu. Dan il-festival jiċċelebra l-awturi u l-kitba Maltija waqt li jixed dawl fuq kitba minn pajjiżi qraba biex joħroġ is-similaritajiet bejn il-kulturi tal-pajjiżi Mediterranji. Esperjenza x-xogħol artiġjanali Malti waqt Festa l-Wien, festa li se tgħaqqad ix-xogħol artistiku maħdum bl-idejn flimkien ma' ikel tradizzjonali, mużika u brio għal lejl wieħed dan is-sajf.